Immaġinaw li qegħdin fl-1866 niżlin il-belt. Wieħed mill-ewwel monumenti li niltaqgħu miegħu huwa monument li għadu għadhom kemm tellawh li huwa il-Teatru Rjal. Teatru sabiħ ħafna, b'arkitettura iddiżenjata l-Ingilterra minn perit Ingliż li qatt ma ġie Malta li kien jismu Edward Middleton Barry. Dan kien ukoll tella it-teatru ta' Covent Garden f'Londra. Infatti l-arkitettura ta' dan it-teatru m'għandix taqsam mal-arkitettura barokka li tikkaratterizza l-belt. Dan it-teatru ġewwa kellu 5 solari, 4 solari ta' palketti u solari ieħor li ma kellux il-parketti ma fejn in-nies li ma tantx kellhom flus setgħu jaraw il-produzzjonijiet li kien fuq net. Kien hemm ukoll serati jew matinees li kienu jsiru b'mod iktar irħis biex kulħadd seta' igawdi dan it-teatru. Issa dan it-teatru ma kienx jintuża biss għal xeni, imma kien jintuża wkoll għal ballijiet. Għandna pereżempju ballu magħmul għal personalitajiet importanti li kienu jiġu Malta kienu jagħmluhom ballu anki fit-Teatru Rjal. Però llum qegħdin hawn mhux biex nitkellmu fuq in-nies li kienu jiġu, imma biex nitkellmu fuq dak li n-nies kienu jaraw. U issa nitkellmu in partikolari fuq ix-xenografija. Ix-xenografija jiġifieri dik l-arti tax-xeni li jsebħu il-palk biex in-nies ikunu jistgħu jaraw iktar palk iktar sabiħ, iktar imżejjen. Dawn ix-xenografiji ġieli kienu jirrikjedu, ħafna drabi kienu jirrikjedu artisti importanti. Ix-xenografija ma bdietx meta beda it-Teatru Rjal, diġà fit-Teatru Manoel kellna xenografi importanti ħafna. Pereżempju, Romano Carapecchia li bena ħafna bini fil-belt u anki bnadi oħra u naħsbu li forsi kellu x'jaqsam ukoll mal-bini tal-Manoel, kien għamel xenografiji importanti anki f'Ruma qabel ma ġie Malta fit-Teatru Tordinona li kien teatru fuq il-Xmara Tevere. Il-palk tat-Teatru Rjal kien palk kbir ħafna, l-ikbar palk li kien hawn f'Malta dak iż-żmien. Il-dimensjonijiet tiegħu kienu tassew inkredibbli. Issa aħna rridu naħsbu li t-Teatru Rjal għalkemm inbena fl-1866, fl-1873 inħaraq u f'5 snin raġa' inbena. U meta raġa' nbena il-palk mhux talli żammewh kif kien, talli kabruh. Mela ħanaraw dimensjonijiet ta' dan il-palk biex nippruvaw nimmaġinaw ftit kif seta' jkun. Mela, il-bokka xena kienet ta' 46 pied, jiġifieri il-fuq minn 14 metru. Il-fond tal-palk, l-ewwel palk kien ta' 50 pied, jiġifieri 15 il-metru. U mbagħad kabruh b'18 pied oħra, jiġifieri dan kellna palk b'fond ta' kważi 21 metru. Però x'kien hemm biex iżomm ix-xeni f'posthom? Biex ikellimna fuq hekk, se nistieden student tiegħi li ħadem it-teżi miegħi li issa qed jiggradwa Daniel Formosa li it-teżi tiegħu kienet fuq ix-xenarju tat-Teatru Rjal. L-ewwel struttura li rridu nitkellmu fuqha hija l-grada. Issa l-grada kienet l-istruttura l-iktar il fuq fit-teatru, allura fuq il-5 sular tat-teatru. Jiġifieri x-xeni kienu għoljin, żewġ sulari iktar għoljin mill-bokka xena. Għaliex minn barra inti ma stajtx tarhom, kellek tara biss dak li kien hemm fuq il-palk. Mela kienu jolluhom itajruhom il-fuq biex meta ma kellhomx bżonnhom u jew iniżluhom skont ix-xena li kellhom bżonn. Sa il-grada l-ewwel kienet magħmula mill-linjam, imma mbagħad iktar tard ovvjament bidluha għal ħadid. Issa, f'dil grada kienu jżommu x-xeni, imma x-xeni kienu jintrabtu permezz ta' ħbula mal-lasta u din l-lasta mbagħad kienet tintrabat mal-grada.
Sabiex ix-xeni jinżlu u jitilgħu kellek sistema ta' piżijiet magħmulin mix-xkejjer tar-ramel u minn tarjoli. Sa daw it-tarjoli u xkejjer kienu jaħdmu flimkien biex iniżlu jtellawhom. Issa biex tniżżel ix-xena, il-persuna kienet ittella x-xkora tar-ramel, imbagħad biex ix-xena titla' ix-xkora kienet tinżel. Issa jekk kienu jkunu l-istess bħala piż, ix-xena ma kienx timxi. Ovvjament kull qatt kellu x-xeni tiegħu. Jiġifieri inti kellek serje ta' xeni li kienu jinżlu u jitilgħu skont il-bżonn u skont il-bidla tal-att. Ġieli kienu jniżluhom jew jitellawhom f'nofsat jew ġieli kienu kont tibqa' bl-istess xena waqt l-att kollu. Li huwa interessanti huwa l-fatt li dawn il-xeni kienu ta' natura diversa skont fejn kienu imqasmin. Jiġifieri, inti kien ikollok xeni skont il-post fejn kienu jinsabu. Mela fil-iħnet kien ikollok dak li kien jissejjaħ fondale. Fondale jiġifieri kienet tkun biċċa xena waħda b'stampa sabiħa ħafna li kienet tagħmilha ta' sfond għax-xena kollha. Mbagħad kien ikollok dak li kienu jsejħu prinċipale. Prinċipali kienet tkun xena li kollha naħa, parti li qed iġġonġi u naħa oħra u parti li qed iġġonġi it-tnejn. Kien ikollok jiġifieri jew toqba waħda jew ħafna postijiet minn fejn jistgħu joħorġu l-atturi. Dik kienet tissejjaħ prinċipale, jew jekk kienet tkun imponenti ħafna prinċipalone. Mbagħad kien ikollok dak li tissejjaħ fjanko. Fjanko kien ġenb biss mingħajr il-parti ta' fuq. U hemm xeni oħrajn li kienu jitqiegħdu fuq il-palk stess li huma miktubin wara x-xena, inti tara S, P, T u O. U għadna ma sibniex eżattament għal xi eżattament dal-SPTO xi jfisser. Forsi siparietto ma nafux eżattament x'kien ifisser. Jiġifieri inti kellek serje ta' xeni u dawn ix-xeni kollha kellhom jitilgħu u kollha kellhom jinżlu. L-iktar wieħed li kien dejjem jibqa' kien ikun l-isfond li kien jinbiddel wara kull att. U ġieli użaw l-istess sfond tal-żewġ atti. Kif tagħżel xenografija? L-ewwel ħaġa li titagħmel titħares lejn l-opra. Pereżempju, fl-opra Norma aħna għandna żewġ xenografiji. Għandna xenografija barra f'speċi ta' buskett fejn din il-saċertodessa qiegħda titkellem man-nies. U mbagħad għandna wkoll xenografija oħra ġewwa id-dar tagħha fejn qiegħda taħbi iż-żewġ titfal li għandha. Huwa interessanti inkunu nafu x-xenografija l-ewwel ħaġa meta jkun hemm deskrizzjoni f'librett. X'inhu librett? Il-librett huwa il-kliem li jgħidu il-kantanti waqt li qegħdin ikantaw. Mela dan huwa librett antik, hawnhekk għandna il-play Norma u se naqralkom biss id-deskrizzjoni xenografika tal-ewwel att li tajt foresta qaddisa ta' druidi fin-nofs hemm siġra ta' Irminsul kien l-alla tagħhom u ħdej is-siġra naraw ġebla druidika li sservi bħala altar. Fid-distanza naraw oljiet u boskiet fuqhom. Qegħdin bil-lejl mela qegħdin naraw ukoll nirien fil-bosk. Jiġifieri da diġà jagħtina sfond ta' kif ix-xenografu irid jaħdem. Irid joħloq foresta, irid joħloq altar, irid joħloq siġra,
irrit joħloq kbira fejn taħt fuq dal-altar, irrit joħloq ħafna elementi, ġifiri ix-xenografu jibda billi jispira ruħu fuq daw l-affarijiet. Ukoll affarijiet li huma deskritti fil-klim stess li qegħdin jgħidu l-atturi. Per eżempju, l-atturi jgħid ħarsu lejn dawn l-oljiet. Mela l-oljiet huma importanti, u importanti li x-xena tinkludihom. Issa hawnhekk għażilt serje ta' kotba fuq it-teatru li għandna fortunati ħafna li għandna fil-Biblioteka Nazzjonali. Kotba moderni bħal dak ta' Alfred Micheli, dak editjat minn Cecilia Xwireb jismu Treasure Malta u dak fuq it-Teatru Rjal stess. Però jiena sa nurikom l-ewwel ħaġa storja miktuba minn Michelangelo Borch. Michelangelo Borch kien pratikament kiteb l-istorja tat-teatru f'Malta, hija storja manuskritta, jiġifieri kitibha bidejh u ikkurata ħafna. Kif qed taraw, Michelangelo Borch kien bniedem eklettiku ħafna, kellu stamperija tiegħu, kien il-kap ta' kumpanija teatrali jisimha l-Indipendenza u kien ukoll wieħed mill-fondaturi tal-Partit Laburista. Kif qed taraw, dan huwa kollu miktub bidejh u fih jagħti storja tat-teatru u jibda jgħid sena f'sena it-tip l-ispettakoli li kienu jsiru ovvjament fl-1736 maħniex qed nitkellmu fuq it-Teatru Rjal, għadna qed nitkellmu fuq il-Teatru Manoel li dak iż-żmien kien jisimha Real Teatro, kien jismu Real Teatro. U bħal dawn hemm varji volumi kif qed taraw fuq din in-naħa tal-mejda. Però jien san għażilt volum wieħed għaliex inħossu importanti ħafna. Kif qed taraw il-volumi inqedhom fuq dawn l-ispeċi ta' imħadet ta' cushions biex nipproteġu il-ktieb. Mela, jiena interessata ħafna f'din il-paġna. Għaliex? Għaliex f'din il-paġna Michelangelo Borch qed jikteb l-istorja tal-1825. Però daħħal ukoll librett ta' play li jisimha Il-Voto dei Maltesi u ġiet miktuba għal Markis ta' Hastings meta ġi fl-1815, jiġifieri wara il-pesta li kienet ġrat Malta, ġi u bħala gvernatur u kitbulu din il-play. U interessanti li ġiet ippubblikat li huwa miktub li dina intwerit fit-teatru fl-1815. Però ġiet ippubblikata fl-1825. Ktieb ieħor li nixtieq nurikom huwa dan. Dan il-ktieb jurina il-posters tal-opri. U ħaġa interessanti li għandu, hawnhekk jurina paġna fejn dawn kienu il-formuli li inti kont tikteb jekk trid tkun abbonat it-teatru u kull sena kellek iġġedded l-abbonament. Mela daw kienu il-formuli tal-abbonamenti. U dawn kif qed taraw kienu tat-Teatru Rjal li għadna kemm rajnieh. Aw sa nurikom poster, hawnhekk huwa dawk l-istruzzjonijiet għal dawk in-nies li ma jieħdux abbonament li huma il-postijiet disponibbli għalihom. U hawnhekk għandna poster ta' opera, La Gioconda, u huwa interessanti li għandna id-data, il-ħin, min sa jipparteċipa u wkoll dak iż-żmien God Save the King.
l-innu nazzjonali Ingliż. U f'dan iż-żmien, għax dan huwa poster tal-1933, u f'dan iż-żmien, f'dawn iż-żminijiet li wkoll nibdew il-ġlieda biex jitkanta wkoll l-innu Malti jew ftit qabel jew ftit wara. Mela. Xtaqt nurikom ukoll dan il-ktieb biex nurikom posters naqra differenti. Mela hawnhekk dan il-poster huwa interessanti għaliex mhux talli jurina l-ispettaklu imma jurina wkoll l-atturi. U grazzi għal dawn il-fotografiji nistgħu meta nsibu fotografiji oħra tat-teatru nifhmu min qiegħed f'dawn il-fotografiji għax dawn ir-ritratti hemm l-isem tal-kantant jew tal-attur. Sa nurikom dan il-poster ukoll. Hawnhekk li huwa interessanti huwa li dan l-ispettaklu sar għax kien hemm delegazzjoni mill-Renju Unit. U tawhom żewġ spettakli, tawhom spettaklu ta' musical, The Belle of New York, u tawhom ukoll spettaklu ieħor ta' opera, La Gioconda. U dan huwa poster sempliċi tal-La Gioconda u dak li huwa interessanti huwa li dan il-poster fih dettalji li llum ma ssibhomx, pereżempju jagħtuk id-data tal-ewwel produzzjoni u fejn saret. L-ewwel produzzjoni tal-opera La Gioconda saret Milan fl-1876 meta ntwerit Londra fl-1883 u meta ntwerit għall-ewwel darba f'Malta fl-1886. Jiġifieri informazzjoni li llum żgur ma ssibix f'poster. L-aħħar ktieb li nixtieq nurikom, hemm ktieb ieħor li nixtieq nurikom li huwa dan. Dan huwa sensiela ta' kotba magħmulin minn Micheli, li pratikament dana kien ħal biċċa xogħol biex jittajpja dak kollu li kien isir kull staġun. Allura kien jurina kull spettaklu li kien isir għal kull staġun, bl-atturi, ġili ikunu fortunati u jtina wkoll l-isem tax-xenografu. Għaliex l-isem tax-xenografu u tal-kostumista mhux dejjem kienu jintwerew. U nafu ftit ħafna fuq ix-xenografi u l-kostumisti li kienu jaħdmu Malta. L-aħħar ktieb li rrid nurikom huwa ktieb fuq it-teatru, kienet tkun gazzetta, kien jisimha l-Birikkino għat-teatru u kienu jagħmlu kritika, kienu jitkellmu fuq atturi u kienu anki jagħmlu karikaturi. Ħanurikom paġna fejn hawnhekk qegħdin dan huwa tal-1888. Hawnhekk sa jitkellem fuq attriċi partikolari li kien jisimha Eliza Bassi u hawnhekk qegħdin taraw karikaturi tal-opera Orfeo. Din il-librerija splendida li għandna li huwa ġojjel nazzjonali li għal Biblioteka Nazzjonali m'għandix biss kotba antiki imma għandha wkoll kotba moderni u difatti il-kotba fuq it-teatru ikomplu jinkitbu. Peress li aħna tkellimna fuq l-opera kif għattilkom hemm dawn iż-żewġ volumi prezzjużi ħafna ta' Alfred Micheli li jitkellmu fuq l-istorja tal-opera f'Malta mill-1631 sa pratikament sena 2000. Hemm ukoll pubblikazzjoni tal-Fondazzjoni Patrimonju
dwar it-teatru f'Malta u peress li aħna tkellimna fuq it-Teatru Rjal hemm din il-pubblikazzjoni ta' Joseph Bonnici u Michael Kassar li jisimha The Royal Opera House of Malta. U ovvjament dawn huma biss 3 minn ruxma ta' kodba li nkitbu dwar it-teatru minn ħafna awturi, per eżempju Mario Azzopardi li kien jissejjaħ bin-nom ta' il-Mulej u ħafna kittiba oħra. Issa minn hawn sa mmorru it-teatru ta' l-Università li jismu Valletta Campus Theatre fejn se niftħulkom żewġ xeni biex nurukom eżattament id-dimensjoni tagħhom u l-aspett tagħhom. Għal din ir-riċerka aħna issellifna dawn ix-xeni mill-Teatru Manoel u hawnhekk nixtiequ nirringrazzjaw is-CEO tat-Teatru Manoel, Mrs. Elizabeth Beyer u wkoll l-istaff. Dawn ix-xeni ħafna minnhom jinstabu Teatru Manoel, però wara li waqa' it-Teatru Rjal, ħafna minn dawn ix-xeni xterdu mat-teatri ta' Malta kollha. Sfortunatament ħafna minnhom remewhom, però il-Soċjetà ta' San Pawl ukoll għandhom xeni u hawnhekk nirringrazzjaw pubblikament il-Father Cilja li hu wkoll oġbu jissellifna tiegħu għall-riċerka tagħna. Difatti hawnhekk nieħu l-okkażjoni biex nagħmel appell jekk xi ħadd għandu minn dawn ix-xeni u jista' jsellifhomna xeni kbar ħafna għax il-bokka xena tat-Teatru Rjal kif għadna kienet kbira ħafna, jista' jsellifhomna nieħdu ritratti tagħhom u narġgħu intuhomlhom lura. Mela, kif qed taraw ħafna minn dawn ix-xeni kienu tal-karta. U ma nafux jekk kienux tal-karta għax kienu impinġijin barra u kienu jibatuhom Malta jew jekk ġiex il-pittur biex ipinġihom Malta. Nafu li kienaw Scenography Taljani wkoll Malta. Issa fuq ix-xena kif taraw ikun hemm meta nkunu fortunati ikun hemm it-titolu tax-xogħol. Mhux dejjem dan huwa hekk. Dan kienet l-opera Norma, kien fondale u kien għall-attiniat. Issa, grazzi l-Sur Twani Spanjol li huwa konservatur prinċipali f'Heritage Malta u għallimna kif għandna wkoll innatfu dawn ix-xeni għax kellhom ħafna trab u wkoll kif nagħmlu l-ewwel azzjonijiet ta' preservazzjoni. Issa ħaniftħu x-xena kif taraw irridu nilbsu lingwanti u wkoll maskri. Kif qed taraw ix-xena hija kbira ħafna, jiġifieri kienet impinġija fuq strixxi ta' karti imwaħħlin flimkien. U din il-karta hija karta ibsa, karta kannella ibsa. Ġieli sibna wkoll karti tas-siment, tal-boros tas-siment bħala patches minn taħt u kienu jpinġu fuqhom. Mela, hawnhekk kif qed naraw issa qed naraw biċċa sewda. Imma di ovvjament mhix hawn għal xejn. Kienu jużawha propjament biex meta tkun fuq il-palk, id-dawl jiġi manipulat b'tali mod li ma joħroġx minn ġol karta minn hawn għax l-iswed imbagħad jixrob id-dawl tista' tgħid. U mbagħad ix-xena il-partijiet tax-xena l-oħra mbagħad jiġu imdawlin. So mbagħad kif inkomplu niftħu ħajkun hemm biċċa wkoll fej id-dawl jidħol minnha u tkun magħmula minn gauze. Insomma, nistgħu ngħidulha. U id-dawl mbagħad jippenetra minn hemm u joħroġ għal fuq il-palk.
Id-dimensjoni tad-xenografija hija kważi ta' dik ta' fondale, però mhix kompletament fondale għaliex hawn kif qed taraw hawn toqba jiġifieri l-attur jista' jgħaddi minnha. Din tirrappreżenta tempju, it-tempju ta' Irminsul fin-Norma, kif qed taraw l-idea ta' palk b'dik il-purtiera temm wara, l-idea ta' monumentalità anki bl-iljunfant impinġi għaw u bil-lanza li tmur minn fuq s'isfel, dekorazzjoni sabiħa ħafna, kif taraw il-kwalità tal-pittura hija kwalità li fuq xena mill-bot ma tindunax li m'hemmx ċertu dettalji, pereżempju hawnhekk hija mpinġija b'mod iktar maġġel u tista' tarah mit-tip ta' brush strokes li hawnhekk. Hawnhekk qed naraw żeba tat-tempera. Issa, din ma taħdimx bħal pittura normali. Allura, int meta bħala udjenza tkun qed tara mill-bogħod, allura tara qisha kważi pittura, tista' tgħid u daw id-dettalji kollha. Imma fil-fatt jekk tħares iktar il quddiem mill-viċin, tibda tinduna li it-teknika inqas raffinata, eżatt. U pereżempju jekk inti tiffoka fuq hemmhekk dawk il-linji biex jagħmlu l-effett ta' insiċ, tinduna li huma inqas raffinati, però mill-bogħod jipproduċu effett kbir ħafna. Anki pereżempju hawnhekk qed taraw li hawn jekk niffukaw fuq din il-parti, hemm ċertu elementi li huma din pereżempju dan l-element qed naraw li il-pittur kien jaf idur bil-pinsell, però hawnhekk aġġel ħafna iktar, mexa ħafna iktar malajr. Kif taraw dawn ix-xeni huma kbar ħafna, jiġifieri jagħtuk idea ta' kemm kienet kbira il-bokka xena tat-Teatru Rjal. Din ix-xena in partikolari hija ta' xi 12 metru b'xi 8 metri. Infatti, it-teknika li użajna biex nagħmlu riċerka tagħna ma kienx biss li aħna inħarsu lejn l-istampa u nħarsu kif ġiet impinġija, imma naraw it-teknika tad-dawl u wkoll l-importanza tad-dimensjonijiet. Meta jkun hemm dimensjonijiet differenti, pereżempju bħal din it-toqba għandek kejl sem u mbagħad kejl iktar il fuq. U ovvjament kull darba ninnutaw hemm xi ħadd li jkun qed jikteb il-miżuri. Sa aħna kellna nużaw tekniċi differenti. Pereżempju jekk kienet trab biss, pereżempju konna nużaw pinsell u dejjem nippruvaw niġbdu it-trab barra mix-xena. Jew inkella konna nużaw anka vacuum cleaner biex ovvjament niġbdu iktar minn hekk, imma mhux dejjem kellna l-apparat neċessarju. Sal-vacuum cleaner ovvjament tittamillu ċaruta fuqu ħalli ma tiġbidx, allura inti u ma tistax tqiegħdu fuq speed għoli, konna nużaw speed bil-mod ħafna. Kif taraw hemm partijiet li għandhom bżonn jiġu restawrati bħal dik it-toqba hemmhekk. Imma hemm partijiet fejn dawn it-toqob saru għaliex dan ix-xena kienet marbuta mal-asti biex iżommuha solida biex ma ttirx. Kif taraw, ir-riċerka fuq ix-xenografija hija waħda komplessa. Tifhem fejn din ix-xenografija kienet imwaħla u kif twaħlet, id-dimensjonijiet tax-xenografija, il-kwalità tal-pittura, dak kollu li inti tista' ssib dwar l-ispettaklu stess,
posters li forsi jkollhom l-isem ta' xenografu, kritika, kull ħaġa li tista' ssib. Ovvjament dik hija biss il-bidu. Mbagħad kif taraw dawn huma wkoll opri d'arte. Dawn huma ta' valur enormi. Il-problema tagħhom hija kif sa turihom. U dak hija r-riċerka tagħna qegħdin naraw kif nistgħu nuru dawn ix-xeni mingħajr ma jitqattaw, mingħajr ma mmissuhom, imma li l-poplu Malti u anki dak barrani ikun jista' japprezzhom.